Il-kandidati Laburisti Alexa Ġus-Saliba u Daniel Attard ma kundannawx lil Stewart għal fatt li l-Awċin għadhom mingħajr sptar ġdid. F'mistoqsija li saret minn din il-Kamra tal-Aħbarijiet dwar is-sitwazzjoni f'Għawdex u jekk jikkundannawx il-fatt li Stewart ħallew lill-Awċin bla sptar ġdid, Daniel Attard ma lissinx kelma waħda fil-waqt li Ġus-Saliba infex f'attakk kontra l-Maġistrat Gabriella Vella. Investigazzjoni li suppost ħadet 9 ġurnata li ġebdet 4 snin u nofs. Investigazzjoni. Jiena mhux qed nistaqsik fuq l-investigazzjoni, jiena jimporta ħalli nagħmel xogħli grazzi. Jiena qed insaqsik jekk tikkundannax lil Stewart li ma tawx sptar ġdid lil Għawdex. Fl-aħħar mill-aħħar kif diġà qed qajmet dubji kbar minħabba t-timeline tagħha. Anke t-tema tal-Go Channel jidher li ma tantx kienet ta' interess għal dawn iż-żewġ star candidates tal-Labor. F'konferenza tal-aħbarijiet li saret fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista, iż-żewġ kandidati spiċċaw ħarġu jiġru mill-Kamra tal-Midja meta ġew mistoqsija jekk jiskużaw xruhom għal fatt li ħallew lill-Awċin b'vapur second hand, vapur li qed jikkawża tant u tant problemi. La mintomx qed twieġbu l-inqas ħadd iskużaw ruħkom tal-li ma provdejtux vapur ġdid tal-Awċin. Il-wara nofsinhar tajjeb. Qed tiddeċidu li taħarbu mill-mistoqsija l-ġifieri. Xejn Riolo, Net News.